Għat-tieni sena konsekuttiva tfal b'diżabbiltajiet varji qed jerġgħu jiġu esklużi, emarġinati u mċaħda mid-dritt tagħhom li jieħdu l-edukazzjoni tagħhom fil-klassijiet bħal sħabhom. Dan minkejja li ftit tal-ġimgħat ilu biss staqsejna lill-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana tistax isserraħ ras il-ġenituri ta' dawn it-tfal kienu se jkunu jistgħu jattendu fiżikament u hi weġbitna b'dan il-mod. Ħadd serraħ ras il-ġenituri ta' tfal b'diżabilità li se jkunu jistgħu jattendu b'mod fiżiku mingħajr ma jkollhom restrizzjonijiet? Dwar id-diżabilità naħseb għandi kredenzjali biżżejjed għaliex mexxejt il-qudiem dan is-settur. Ovvjament, jindbatux jew l-iskola kienet fidejn il-ġenituri. Iżda din is-sena jumejn biss wara l-ftuħ tal-bibien tal-iskejjel diġà hemm numru ta' tfal li qed ikunu sfurzati jibqgħu id-dar. In-nannu ta' tifel b'diżabilità spiċċa jirrikorri fuq Facebook fejn qal li minkejja li kienu mwiegħda li t-tifel kien se jibda skola b'mod regolari mill-ġimgħa, Lidiet irċevew telefonata fejn qalulhom biex iżommu t-tifel id-dar. Fil-post u jistaqsi għalfejn l-Awtorità tal-Edukazzjoni ikkonfermat li t-tifel jista' jattendi u li kellhom kollox ippreparat. Imbagħad meta waslet il-ġurnata, it-tifel ġie mċaħħad. Jistaqsi jekk hux kwistjoni ta' nuqqas ta' flus u jirrimarka li missejna l-qiegħ. Dawn iċ-ċirkostanzi huma kollha riflessjoni ta' diżorganizzazzjoni u nuqqas ta' pjanar mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Is-sitwazzjoni tal-LSEs tant tħallit tiddeġenera li issa tfal li skont il-Bord tal-Statementing għandhom ikollhom is-sosten kontinwu tal-LSE tul il-ġurnata skolastika sħiħa qed jitnaqsilhom is-sapport għal shared minflok full-time. Dan kontra rakkomandazzjonijiet li fuqhom student ikun ingħata sosten ta' LSE mill-bord li xogħlu u proprju li jara x'tip ta' għajnuna għandu bżonn dak l-istudent. Ġenituri ta' tfal b'awtiżmu u ADHD fost l-oħrajn jinsabu rrabjati għax dan qed jerġa' joħloq stress kbir fuq uliedhom għat-tieni sena nfila meta dawn għandhom bżonn is-sigurtà tar-rutina u l-konsistenza.